Hekk kif bdiet sena ġdida, il-każi attivi tal-COVID-19 komplew jiżdiedu, hekk kif tħabbar li fl-aħħar sigħat kien hawn 1030 każ ġdid tal-virus. Min-naħa l-oħra, għalkemm baqa' mhux jittieħed swab test ta' konferma, il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar fuq Facebook li fiequ 249 persuna oħra biex l-att ta' każi attivi issa hu ta' 12,222. Kawża tal-pandemija, bħalissa hemm 99 persuna rikoverati fl-isptar Mater Dei, fosthom 7 li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan ifisser li fl-aħħar sigħat persuna ħarġet mill-ITU filwaqt li persuna oħra ħarġet mill-isptar. Fortunatament, fl-aħħar 24 siegħa l-ebda persuna ma tilfet ħajjita kaġun tal-virus, bl-att ta' vittmi jibqa' 477 persuna. Sa dan it-tant, fl-aħħar sigħat komplew l-ilmenti dwar id-dewmien għall-appuntament tal-swab test. Dan hekk kif ħafna persuni li jagħmlu kuntatt ma' Net News spjegaw li nataw appuntament saħansitra ġimgħa jew anke 10 ijiem wara. Oħrajn qed jikkummentaw anke fuq il-midja soċjali dwar id-dewmien biex telefonati tagħhom lil-linja 111 ikunu mwieġba. Buħud saħansitra qed juru li anke damu sija jew aktar fuq il-linja. Min-naħa tagħhom anke l-esperti u l-ħaddiema tas-settur mediku qed jisqu li qed tiżdied il-pressjoni fuqhom, tant li bilkemm qed ilaħqu mal-pazjenti kollha rikoverati fl-isptar.